inut li jiena, ħanitkellem jiena bħala li ma jien, li għandi tifel jew tifla iridu jkunu jafu dawn l-alfabet u n-numri u l-kuluri, meta mbagħad tifel ma jafx jiftaħ lunchbox. Dħalt kinder one, ma jafx joqgħod bil-qeda sew ma' mejda. Dawn huma activities importanti li għandhom isiru qabel ma tikteb. Għaliex? Għax qed issaħħaħ il-muskoli tal-idej b'ċertu aħna ngħidulu lob. L-esperjenzi li għandna nagħtu l-tfal iktar li huma kruċjali fil-edukazzjoni. Ekku. Fimtni ġifieri inut nintunu flashcard ħanżir. L-iskola taħdem għal ġid ta' tfal, mhux għal ġid ta' teachers, għal ġid ta' tfal. Jekk ikun hemm xi ħaġa li jissuġġerixxu l-iskola bħala teacher, headmasters, please take it on board.